Provajt minn kollox anka darba nillobja li il-problemi, il-gvern jaf bihom il-problemi li hemm, imma għandek gvern sensittiv. Ex-qar il-President tal-MUMN Paul Potts meta kien qed jispjega fejn il-Union waslet biex issejjaħ azzjonijiet industrijali wara l-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' jinjora l-bżonnijiet tal-infermieri u l-wiebel. Fuq l-istazzjon 103 Paul Potts spjega kif din is-sitwazzjoni li ilha għaddejja snin sħaħ is-sitwazzjoni qed jesperjenzaw ta' kuljum bi pressjoni kbira fuq il-professjonisti fil-qasam tas-saħħa. It's not a bad day, it's an every day. A bad day kulħadd ikollu. It's every day. U bekk in-nies jitilquna. Il-President tal-MUMN spjega kif is-sitwazzjoni tanti tal-bikki lil ħaddiema mhumiex ilaħqu mad-domanda tax-xogħol. Fil-waqt li pajjiżna qed jesperjenza barranin li jiġu Malta sempliċement għall-prattika u wara ċertu żmien jitilqu għal opportunitajiet aħjar. We'll be lucky to have 4, ġifieri, on a good day. Iġri mbagħad jikkanċellawlek il-leave. Għandek sistem oħra biex tuħu l-leave titissib irsieħbek jidħollok overtime, jekk ma jsibx ħadd minn sħabek jidħollok overtime il-leave jibqa' fuq idejk. Illum għandna iktar minn 1/4 hija barranin. U xorta għandna shortage ta' nurses ta' 400-500 bil-barranin kollox li għawaw, xorta għandna bżonn in-nurses. U mhux tal il-Gvern Laburista m'għandux flus għal professjonisti tas-saħħa iżda qed jażal li jumilja lill-infermieri u l-wiebel minn apparti li qed jinjora anke l-bżonnijiet tal-pazjenti Maltin. Għala għandna 8 tiswali, suppost dejjem blajta ta' refurbishment u baqgħu maqlu jinsallu. Imma hemm minnhom li ġew refurbished. Le, qatt ma ftaħna sala dal-aħħar 8 snin. L-ebda sala li ġiet magħluqa for refurbishment reġgħet infetħet. Not even one. Dejjem jissema f'kull speech tal-Ministru, f'kull budget, imma timelines u timeframes ta' f'daqsi qatt ma joħorġu. Paul Potts irrefera l-każ skandaluż ta' Stewart fejn sostna l-Gvern Laburista għażel li jberba il-miljuni minflok jinvesti fis-settur tas-saħħa. Kum ma kienx għal kulħadd jaf Adrian Delija li litteralment fetaħ il-kawża. U bekk is-sistema dak U għadnet noħolmu għadnet nejxu f'dil fantazja. I mean, taf kif xajt l-Ingliż. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Sada mhux fool me twice. Fool me 3, 4, 5 min snin, fool me. Intant fi stqarrija mid-deputati nazzjonalisti Stephen Spiteri, Vassallo, Ivan Castillo, kif ukoll solidarjetà ħaddiem ma' Partit Nazzjonalista, kien hemm kundanna ċara l-mod li bejn il-Gvern qed jitratta lil dawn l-impjegati fil-qasam tas-saħħa. Il-Partit Nazzjonalista qal li biex jitħanżru huma Roberta Bela u sħabu isibu flus, imma l-infermieri l-wiebel u professjonisti tas-saħħa m'għandux. U din ikkonferma oħra ta' kif il-Gvern ta' Roberta Bela għandu l-prijoritajiet tiegħu żiena.